L-istorja ta' Ġesu hija familjari magħna, nafu kif wara ministeru ta' 3 snin kien tradut, arrestat, mgħoddi ġuri ta' parsi u finalment kundannat biex jieħu l-mewt. Dakinhar stess ukoll insertaw żewġ malefatturi, żewġ briganti wkoll issalbu li bniedem jissallab dakinhar kienet xi ħaġa komuni. Kienet il-mod kif wieħed tinqata'lu għall-mewt kienet permezz tat-tislib. U Ġesu mhix li kien bin Alla, li difatti kien, però il-lut meta ppreżentaw quddiem Pilatu ġabu l-iskuża li kien qed ixewwex il-poplu u ħajr in-nies biex ma iħallsux taxxi. Ġesu finalment spiċċa imdendel ma' salib, mdawwar minn nies xi wħud simpatetiċi miegħu bħal ommu u ħbiebu u ħafna minnhom antagonistiċi, jgħajru jinsulentawh. Infatti il-dera ta' Ġesu fuq is-salib kienet dera ħanejdu hekk patetika. Raġel mislub jgħajruh biex jinżel mis-salib u mbagħad forsi nemmnu li inti l-Messija. Frattant Ġesu fuq is-salib jgħajat din l-għajta ta' trionf, kollox mitmum. Meta kollox der illi huwa traġiku, illi Ġesu prattikament inħasad fil-fjur ta' ħajtu ta' 33 sena. Inħasad minn din l-art, Ġesu xorta waħda jgħajat għajta ta' trionf u finalità. Bija b'dik l-għajta kollox mitmum qiegħed jiddikjara bil-miftuħ illi l-missjoni illi għalija ġie biex iwettaq fostna fuq din l-art hija issa kompluta darba għaldejja. Ġesu qed jgħid illi l-xogħol li taħ il-missier biex jagħmel huwa suċċess. Ma fallix imma kollox il-pjan divin twettaq propjament fuq il-Kalvarju. L-istorja umana bil-bidunet mindu Adam u Eva ħaduha kontra il-volontà t'Alla, u allura daħal id-dnub fid-dinja bit-diżordni u l-inġustizzi kollha li ġab. Alla kien ta' weda mill-bidunet illi l-Serb Alla qallu illi anqal mibeda bejnek u bejn mara, bejn nislek u nisilha, u jisħaqlek rasek u inti tisħaqlu għarqubu. U profezziji, xira mijiet ta' profezziji illi Alla ta' permezz tal-profeti tiegħu matul iż-żminijiet laħqu l-quċċata u l-twettiq tagħhom propjament fuq il-Kalvarju. Il-tislib ta' Ġesu huwa il-fus biex ngħidu hekk illi dwaru idur kollox. L-eżistenza kollha kull ma Alla ħalaq hemmhekk isib il-ċentralità tiegħu. U allura Ġesu bir-raġun hawnhekk jgħid kollox mitmum. Kollox mitmum. Meta kont għadni żgħir u kont nipparteċipa fil-purċissjonijiet tal-ġimgħa l-kbira, kienu joħorġu bl-istandardi u wieħed minnhom kien konsumatum est. Ma kontx naf xi tfisser jiena, dakinhar ħadd ma spjegali, però xi grazzja hija din għalina l-koll li kapaċi narfu x'inhi dik l-għajta. Konsumatum est, li kollox huwa mitmum. Il-kelma Griega li kiteb Ġwanni propjament hija kelma waħda. Tetelestai. Tetelestai. Li ġejja minn kelma telos li tfisser għan, skop, jew tmiem. Wallu bir-raġun aħna l-ibnija għal kollox mitmum. Il-għan intlaħaq. L-iskop il-għala Ġesu ġie f'din id-dinja, issa Ġesu qed jgħid huwa mitmum. Huwa mitmum. Darba meta d-disċipli marru fuqu u ħajruh biex jiekol, kienu għadhom kif ġabu l-ikel mill-belt, Ġesu qalilhom jien għandi ikel li intom ma tafux bih. Għaliex l-ikel tiegħi huwa li nagħmel ir-rieda ta' missieri u li ntemm ix-xogħol li tani. Li jintemm, ġifieri inlesti ix-xogħol li tani. U aktar ma' da żmien imbagħad Luqa darba jgħidilna illi
meta wasal iż-żmien li jgħaddi mill-esodu tiegħu ġifieri li jitlaq minn id-dinja, dawwar wiċċu b'riżoluzzjoni biex imur Ġerusalemm. Ġesu kellu dak il-ħsieb f'moħħu bħalma ħabbru il-Battista, il-prekursur tiegħu, meta Ġwanni ponta subajh sabiex in-nies ikunu jafu min hu l-ħaruf tal-Alla. Dan huwa l-ħaruf tal-Alla, dan hu li jneħħi d-dnub tad-dinja. Ġifieri l-istorja ta' Ġesu minn qabel ma twieled, meta kien wasal biex ikun imnissel fil-ġuf tal-Verġni Marija, l-anġlu ta' istruzzjoni speċjali għalha semmih Ġesu għax hu isalva lill-poplu tiegħu minn dubietom. Allora Ġesu dak l-għan tiegħu illi finalment jikseb is-salvazzjoni tagħna propjament qabel ma miet jgħid illi dak l-għan intlaħaq. Kif intlaħaq meta kien għadu ma mietx? Ma kienx għadu miet. Però tant kienet xi ħaġa ċerta, tant kienet xi ħaġa li ma tistax tonqos, illi anke meta kien għadu fil-jum ta' qabel mad-dixxipli u kien qed jiċċelebra lejt magħhom u jitlob fil-preżenza tagħhom lill-missier fi Ġwanni 17, lill-missier jgħidlu jiena glorifikajtek fuq l-art, temmejt, hemm l-istess kelma, temmejt ix-xogħol li inti tajtni biex nagħmel. Meta kien għadu ma għaddiex la mill-Ġetsemani u lanqas kien għadu meħud fuq il-Kalvarju. Però qed jgħid araw il-determinazzjoni dik il-missjoni ma tistax tfalli. Temmejt ix-xogħol li inti tajtni biex nagħmel. Meta xi ħaġa hija ċerta għalkemm għadha fil-futur jew fil-futur immedjat, il-Bibbja sikwit tiddeskrivja bħal xi ħaġa fil-passat diġà. Pa meta Pawlu jgħid li Alla l dawk li jarafhom minn qabel ippredestinhom biex ikunu jixbħu mal-ibnu, dak li predestinhom sejħilhom, dak li sejħilhom iġġustifikhom, il-dawk li ġustifikhom ukoll igglorifikhom. U dik hija sorpriża. Għax aħna għadna m'aħniex glorifikati. Għadna mbagħtu bil-mart, bix-xuħija, bil-mewt, m'aħniex glorifikati. Però Pawlu qed jgħid li l-għan tal-Alla tant huwa ċert, tant huwa infallibbli illi qed jgħid illi bħalli kieku diġà seħħ. U l-istess ħaġa Ġesu minn fuq is-salib għalkemm kien letteralment għadu ma mietx, xorta waħda jgħid kollox mitmum. Il-twettieq tal-missjoni tiegħu propjament seħħ. Twettieq ukoll kif diġà tal-ħafna profeziji. Meta Alla tagħna l-profezija, hawnhekk qed ħanejdu qed jgħinna fil-fidi tagħna biex aħna ngħidu li dak illi seħħ storikament fil-ħajja u l-mewt ta' Ġesu ma kienx kombinazzjoni jew xi ħaġa li forsi ma stawx nkunu ċerti ix minn Alla jew le, illa għaliex meta Alla ħabbar minn qabel, iddeskriva minn qabel x'kellu jiġri, hemmhekk allura il-fiduċja tagħna ħatkun aktar u aktar stabbilita. Pereżempju Ġesu fuq is-salib ukoll ikkwota minn Salm 22 illi jibda Alla tiegħi. Għalfejn abbandunajtni. U probabbilment ukoll baqa' jitlob dik it-talba minn fuq is-salib. Salm 22 għandek deskrizzjoni vivida ħafna, deskrizzjoni dettaljata ta' dak li seħħ fuq il-Kalvarju. Profezija oħra grandjuża hija Iżajja 53 fejn jgħidilna li aħna l-koll bħannaċ intlifna kulħadd sejra l-triqtu imma l-mulej tefa' fuqu l-ħażen tagħna l-koll. Għalhekk imbagħad l-Evanġelisti jgħidu li hu kien magħdud mal-ħżiena. Ġesu fuq il-salib wetta il-ħafna profeziji, ħafna tħabbiriet minn qabel illi Alla ta' għal konferma tal-fidi tagħna. Meta Ġesu qal kollox mitmum, kien qiegħed jgħid li l-ħidma tas-salvazzjoni hija lesta. U hawnhekk li aħna insibu faraġ kbir, inkoraġġiment.
u ntajru lem id-dubju x'inhi r-relazzjoni tiegħi ma' Alla jien li għandi l-fiduċja tiegħi fi Kristu. Jien qed inħares lejh u nilqgħu bħala l-Salvatur tiegħi. X'inhi r-relazzjoni tiegħi hija waħda stabbilita. Hija waħda ċerta, hija waħda illi ma tistax tfalli. Għaliex? Għax Ġesu tagħlu nnifsu bħala l-ħaruf tal-għid. Fil-ġurnata ta' qabel, Ġesu kien għadu kif iċċelebra l-għid. U ċoe il-fatt storiku meta Alla ħareġ il-poplu Ludi mill-Eġittu bit Mose u għalilhom oqtlu ħaruf kull familja u kulluh bejnietkom ċabsu il-bib tad-dar tagħkom bid-demm u meta l-anġlu qerrid jgħaddi jaqbiskom meta jara d-demm. U Ġesu wettaq dik il-festa, festa tradizzjonali tal-Luti li kienu ilhom jiċċelebrawha armajn 1500 sena, Ġesu wettaq. U l-Apostlu Pawlu jgħid li Ġesu li huwa l-għid tagħna kien issakrifikat għalina. F'dak is-sens l-għajta ta' Ġesu kollox mitmum. Dawk il-festi, dawk is-sakrifiċċji fit-tempji, kemm saru? Sakrifiċċji fit-tempju ta' annimali differenti li jinqatlu. Kieku dawk ma saħħewx fil-mewt ta' Kristu ngħidu biċċerija bla sens. Illi toqtol l-annimali bla sens. U taħraqhom fuq l-artal bla sens. Meta Ġesu qal kollox mitmum qed jurina li dawk id-dellijiet, dik it-tipoloġija, dawk l-illustrazzjonijiet li Alla tagħna x'kellu jwettaq f'ibnu Ġesu, dawk seħħew. F'dak is-sens allura kollox huwa mitmum. Ġesu għajja dilajta sabiex jagħtina konferma illi bis-sakrifiċċju tiegħu, sakrifiċċju darba għal dejjem, ix-xogħol tal-propizjazzjoni twettaq. Propizjazzjoni hija kelma tqila, però jeħtieġ li nitgħallmuha xi tfisser. Tfisser illi Alla minħabba d-dnub tal-bniedem huwa mgħaddab, huwa dispjaċut, huwa inkurlat għal bniedem minħabba l-offiżi tagħna. Il-mewt ta' Kristu, il-għadab jew il-korla tal-Alla hija mwarba il għaliex Alla xeħed dik il-korla tiegħu fuq ibnu Ġesu. Illi volontarjament, kif qal kemm il-darba qabel, ir-rajt tajjeb jgħad ħajtu għan-naġġ tiegħu. Sforz l-imħabba tiegħu lejna, Ġesu offra lilu nnifsu, refa' aċċetta fuq spaltu il-għadab tal-Alla u għalhekk għajat minn fuq is-salib Alla tiegħi għalfejn abbandunajtni, Alla warrab wiċċu minn Ġesu ħass dik l-aljenazzjoni il għaliex Ġesu kien sar il-propizjazzjoni tagħna. Bħalma l-qasis il-kbir fis-sena kien jieħu l-dem tal-bniedes u tal-bdabat ġobieqja u jidħol fil-qaddis tal-qaddisin waħdu u jċappas il-run il-qrejjen tal-arka tal-patt bid-dem darba fis-sena, Alla wedhom illi meta jagħmlu hekk naħfrilkom. Il-mewt ta' Ġesu hija l-propizjazzjoni tagħna. Ġwanni jgħid li u il-propizjazzjoni għal dnubietna u mhux għal dnubietna biss imma għal dnubiet tad-dinja kollha. U allura nistgħu naċċertaw ruħna illi bil-mewt ta' Kristu li effettiva kif iddikjara Ġesu kollox mitmum. Alla m'għadux mgħaddab lejja. Jien li issa ninħeba f'ibnu Ġesu. Jien li nilqgħu bħala l-ken ir-refuġju tiegħi kontra l-ġudizzju tal-Alla. Alla mhux talli ma jħares lejja b'għadab ma jilqani fil-maħbub ibnu. Jilqani, jaċċettani u jagħtini l-bewsa ta' imħabtu. Fuq is-salib Ġesu għajat kollox mitmum u ċoħ il-fidwa issa kienet testiet. Il-fidwa u ċoħ il-ħlas, il-prezz imħallas biex jien nirċievi l-libertà tiegħi. Dak iż-żmien fidwa kienet kelma komuni ħafna għaliex prattikament nofs il-popolazzjoni
tal-Imperu Ruman kienu il-sira. Mhux għaddejja il-sira, ġifieri huma jappartienu kienu proprjetà ta' nies oħra, il-liberi. Tajjeb, u allura wieħed sinjur li kien benestant u seta' jaffordja, seta' jmur fis-suq fejn kien hemm lil-sira għal bejħ, iħallas prezz skont kif jitolbuh u jaqbad il dak ir-raġel jew dik il-mara u joħodha l-sira tiegħu biex isservih id-dar. U meta jiddejaq minna jew ixxebbaw jista' jsawwata, jista' joqtolha, jista' jagħmel biha li jrid. Għaliex dik hija l-proprjetà tiegħu. Aħna konna il-sira tax-xitan. Ġesu ħallas il-prezz. Ħallas il-prezz għal ġustizzja tagħna. U allura aħna issa illiberati. Qabel Ġesu kien diġà ddikjara il-għala ġi fid-dinja ma ġejġ biex inkun moqdi, ma biex naqdi. U biex naqdi ħajti bħala riskatt għal ħafna. Ransom bl-Ingliż. Ransom. Ransom hija xi ħadd, hija somma. Illi xi ħadd li qed iżomm li tali persuna ikkattivata, il-sira, tajjeb, jekk inti tħallas dak il-prezz u jirrilaxxa. Jitlaq. U allura bil-mewt ta' Kristu, meta Kristu għajt kollox mitmum, il-fidwa hija mitmuma, hija lesta, allura ħana m'għadniex lil-sira tax-xitan, m'għadniex lil-sira tal-passjonijiet tagħna nfusna, imma aħna issa illiberati sabiex naqdu lill-Alla mingħajr biża'. L-Apostol Pawlu jgħid li Ġesu huwa talu nnifsu bħala fidwa għal kulħadd bit-testimonjanza tingħata fi żmien imwaqqat. Għal kulħadd ovvjament għal dawk li jilqgħu dik l-istess fidwa, mhux vera. Ġesu wkoll fuq is-salib xtara ir-rikonċiljazzjoni tagħna mal-Alla. Rikonċiljazzjoni. Issa għandek l-istampa hawnhekk ta' żewġ min-nies li huma miksurin ma' xulxin huma edewwa ma jitħamlux, ma jitkellmux bejniethom, wieħed ma jrid iċedi u l-ieħor qas irid iċedi għal ieħor. U dik qed is-sitwazzjoni tagħna quddiem Alla. Li għandek nies ribellużi kontra Alla u ma jridux jafu bih, u Alla minħabba d-dnub tal-bniedem kienu wkoll antagonistiku lejn il-bniedem. Hawnhi l-meravilja tal-imħabba tal-Alla, illi Alla anke meta kien jobot il-bniedem minħabba dnubu u madda għalih, Alla f'imħabtu wkoll provda ir-rikonċiljazzjoni. Ir-rikonċiljazzjoni. Ir-rikonċiljazzjoni hija lesta. Hija kompluta. Hija xi ħaġa assurda li nipprova nitħabbeb mal-Alla. Ir-rikonċiljazzjoni saħħet fuq is-salib. Meta Ġesu għajed kollox mitmum kien qiegħed jgħid illi il-triq ta' ħbiberija issa lura ma' Alla hija miftuħa. 2 Korintin 5:18 Pawlu jitkellem pjuttost fit-tul fuq ir-rikonċiljazzjoni u jgħid illi kollox huwa minn Alla, il-fatt is-salvazzjoni kollha tagħna hija minn Alla, hija l-opra tiegħu illi ħabbibna jew aħjar irrikonċiljana miegħu innifsu Ġesu Kristu u tagħna il-Ministeru tar-rikonċiljazzjoni. Kif irrikonċiljana? Permezz ta' Ġesu Kristu. Permezz tal-sakrifiċċju tiegħu fuq is-salib. Jiġifieri Alla kien fi Kristu u ħabbeb id-dinja miegħu innifsu bla ma għaddilhom ħtijietom. Kif ħabbibna lura miegħu Alla? Ma istmax, ma ikkonsidrax il-ħtijiet tagħna bħala tagħna. Għaliex għax xeħidhom fuq ibnu Ġesu. Dik l-meravilja Ġesu imut bħala s-sostituzzjoni, bħala s-sostitut tal-maħturin tal-Alla. Allura issa ambaxxaturi ta' Kristu, qisu Alla qiegħed jitlobkom bil-ħniena permezz tagħna, nitolbukom f'ġih Kristu tħabbu mal-Alla. Aħna li diġà rikonċiljati, dan huwa proprjament issa wkoll ix-xogħol li Alla tagħna biex nagħmlu. Illi nappellaw il-ħaddieħor, nistiednu l-ħaddieħor biex ikunu rikonċiljati mal-Alla. Għaliex għax ir-rikonċiljazzjoni Alla wettaha. Watta kif dak li mara febda dnub Ġesu li huwa perfett assolutament qaddis Alla għamlu biex ikun dnub għalina. Alla tefa' dnub
tiegħi kollu kemm hu fuq ibnu Ġesu biex aħna nsiru l-ġustizzja t'Alla fih. ċoj Alla jarana sewwa miegħu, jarana ġusti permezz ta' ibnu Ġesu. Ir-rikonċiljazzjoni. Il-nies illi jitħabbu malla bil-mertu ta' Sidna Ġesu Kristu. Pawl l-Apostu fil-Kolossin jgħid li aħna darba konna edewwa ta' Alla, blo preħżina tagħna, immissa Alla ħabbibna. Issa Alla ħabbibna. Kolossin wieħed vers 20 jgħid wara li ġab islim permezz tad-dem tas-salib tiegħu ħabbeb il-ħwejjeġ kollha miegħu nnifsu bih sew dak li huma fis-sema kif ukoll dawk li huma fl-art. U intom li darba kontum bedin u edewwa fi ħsiebkom blo preħżina issa ħabbibkom. Kull Kristjan, kull min ikkonverta, kull min dalen Ġesu, issa huwa mħabbeb malla. Imħabbeb fil-ġisem tal-aħmu permezz tal-mewt sabiex jippreżentawkom qaddisin u bla teba u bla għajb qudiemu. Għal darba ħan nistaqsi kif irċivejt ir-rekonċiljazzjoni permezz tal-fidi. Illi jiena ħarist lejn Ġesu u rajt fih it-tama kollha tiegħi. Rajt fih dak illi kapaċi jidħol bejn Alla u l-bnedmin, bejn Alla qaddis u l-midneb u irrassaqhom flimkien. Ġesu huwa r-rikonċiljatur. Ġesu huwa wkoll dak illi bih Alla jiġġustifikana. Ġesu għajt kollox mitmum u issa hemm mod effettiv kif Alla jista' jiddikjarana ġusti, jiddikjarana blaħtija, jiddikjarana ħielsa mill-kundanna tal-liġi miksura permezz ta' ibnu Ġesu Kristu. Rumani 3 vers 24 jgħidilna illi Alla issa jiġġustifikhom b'xejn gratis mingħajr ma nħallsu, mingħajr ma nagħtu xi kontribut, Alla jiġġustifikhom b'xejn bil-grazzja tiegħu permezz tal-fidwa illi fi Kristu Ġesu. Ġesu għajat kollox mitmum u ċoħe issa kien qiegħed jiddikjara illi aħna nistgħu nidru quddiem Alla ġusti. Mill-qwejn qudiemu. Ftit aktar tard jgħid illi aħna nżommu illi l-bniedem huwa ġustifikat bil-fidi mingħajr l-emil tal-liġi. L-idea illi Ġesu għamel il-parti tiegħu u aħna nista' nagħmlu parti tagħna hija falsa kemm jista' jkun. Ja falsa, ja gidba. Li kieku hekk, Ġesu ma kienx ikollu raġun illi jgħid kollox mitmum tetelestaj. Għaliex il-ħaġa tibqa' inċerta. Ġesu għamel parti tiegħu u għamla b'suċċess, imma jonqos issa l-parti tagħna u min jaf jiena x'nix nagħmlu? Le, hija għajta ta' trionf. Il-fidwa hija lesta, ir-rikonċiljazzjoni saħħet, il-ġustifikazzjoni issa hija reali għal dawk kollha li jemmnu fih. Ma l-ġustifikazzjoni irrid insemmu wkoll il-maħfra. Il-maħfra hija integrali fil-ġustifikazzjoni. Il-maħfra ġifieri il-dejn tħallas parzjalment il-maġġor parti tiegħu? Le. Kollu kemm hu. Kollu kemm hu. Interessanti. Kif din l-istess kelma li qal Ġesu telestaj. Fl-arkeoloġija n-nies li teħsibhom biex jaqalaw mill-passat u jaraw x'isibu ċaqquf u dokumenti mill-passat, speċjalment mill-Eġittu, instabu matul iż-żminijiet imma speċjalment fil-żminijiet tagħna moderni, instabu biċċiet ta' papiri, karti biex nsejħulhom hekk, anke kontijiet, irċivuti, kontijiet, u fuq ħafna minnhom kien hemm tat-timbru, kellhom it-timbri tagħhom da żmien tal-antik, b'kelma waħda. U x'kienet dik il-kelma? Tetelestaj. Tetelestaj. Jiġifieri dan il-kont huwa settiljat. Kemm? Is-settiljat lest. Qabel kien hemm dejn, u dak id-dejn issa m'għadux jeżisti. Kieku aħna bil-Malti nagħmluha imħallas kompletament. Imħallas kompletament. Ġesu b'dik l-għajta tiegħu kien qed jaffermalna
Qed jassigurana illi għalalna maħfra kompluta, reali, maħfra li ngawduha minn dak il-mument li aħna nduru lejh. Palma Ġesu infatti ħafer il dawk illi avolja kien hemm il-mara midimba jew nies oħra li Ġesu wkoll ħafrilhom minn dak il-ħin stess. Għalhekk l-Apostlu Pawlu fil-predikazzjoni tiegħu, pereżempju f'Atti 13 jgħid illi kunu għafu mela irġilu waħwa illi permezz ta' dal-bniedem Ġesu il-maħfra ta' dnubiet hija mxandra lilkom. Pawlu ma qalilhomx għamlu xi sakrifiċċji jew xi tewbiet jew xi penitenzi jew ipparteċipaw fis-sagramenti jew itolbu jew sumu jew għamlu elf ħaġa oħra. Il-maħfra ta' dnubiet hija imxandra lilkom. Il-maħfra hija maqluha miqala ħinna Ġesu Kristu. U Pawlu huwa dak illi xandara, offrija l-ħaddieħor. U bih bi Kristu. Dak kollha li jemnu huma ġustifikati mill-weġ kollha li minnhom ma stajtux tkunu ġustifikati bil-liġi ta' Mosè. Il-salvazzjoni tagħna mhijiex parti jien u parti Ġesu. Hija 100% Ġesu, kollox mitmum, u aħna sempliċement riċevituri tal-grazzja t'Alla. L-istess ħaġa nista' ngħidu illi Ġesu bil-mewt tiegħu fuq is-salib meta qajjed kollox mitmu qed jgħid li aħna issa imqazzina għal Alla. Ċertament fil-ħajja tagħna progressivament qegħdin insiru nixbkuh, imma Alla diġà issa deċiżivament il-pożizzjoni tagħna ta' dawk kollha li jemmnu fi Kristu hija waħda fejn Alla isseparana għalih. Ħadna lih innifsu bħala poplu miksub, saċerdozju rjali, nazzjon qaddis. Minkejja il-fallimenti u d-difetti kollha ta' kull Kristjan individwali, il-Kristjan għal Alla huwa mqaddes. Lut 10 ma jħallina febda dubju fejdinna vers 10 illi bis-saħħa ta' dir-rieda, ġifieri Ġesu li ried illi jmut għal fidwa tagħna, bis-saħħa ta' dir-rieda aħna tqaddisna bl-offerta tal-ġisem ta' Ġesu Kristu darba għal dejjem. Innu tqaddisna diġà vers 14 b'offerta waħda għamel perfetti għal dejjem il-dawk illi huma imqazza. U għalhekk ikompli mbagħad jargumenta illi fejn hemm il-maħfra dnubiet m'hemmx għalfejn isiru aktar sakrifiċċji għad-dnub. Aħna imqazzin f'kelma waħda aħna salvati kompletament bi Kristu Ġesu. Lut 7 vers 24 jgħidilna illi dan il-bniedem Ġesu għax jibqa' għal dejjem nafu li Ġesu issa li rxoxna minn bell-imwiet ma jmut qatt aktar, il-mewt m'għandix issa aktar fuqu, għax jibqa' għal dejjem għandu saċerdozju li ma jista' jgħaddi għand ħadd. U saċerdozju uniku fis-sens illi hu waħdu għamel purifikazzjoni għal dnubietna u waħdu kapaċi iressaqla Alla tant li nkunu mill-qwajn minnu. Għalhekk kapaċi isalva għal kollox. Eisto panteles, isalva kompletament, isalva perfettament il-dawk kollha li bih jiġu għand Alla billi hu dejjem ħaj biex interċidi għalihom. Ġesu li ma jistax ifħalli mill-interċessjoni tiegħu lejna il għaliex hija interċessjoni imsejsa fuq is-sakrifiċċju tiegħu storiku, sakrifiċċju li saħ ta' bilħaq f'din il-dinja tagħna. Salvati kompletament bi Kristu, għaliex il-mewt tiegħu servit bħala tpattija sħiħa. Tpattija. Fejn saret il-ħsara id-dnub. Dik il-ħsara is-sewwiet. Fejn saret inġurja kontra Alla, issa l-isem tal-Alla huwa onorat permezz tal-ubbidjenza kompluta ta' Ġesu Kristu. L-instab fostna bħala bniedem, bħala għaddej, obda l-liġi ta' saħansitra sal-mewt fuq salib. U għalhekk xejn ma jista' jiżdied
ma l-opra grandjuża ta' Kristu għas-salvazzjoni tagħna. Xejn, jekk għandek xi ħsieb moħħok li jonqos tagħmel xi ħaġa int, jew titmur għand xi qassis, jew għand xi ħadd, jew għand xi knisja biex tagħtik dak li jonqos, għadek ma fhimx l-għajta trionfanti ta' Ġesu u s-salib. Kollox mitmum, teteles setiljata. Xejn ma jista' jiżdied, xejn ma jista' jkun supplementat. Għalhekk Pawl Apostlu jgħid illi aħna nafu li l-bniedem huwa ġustifikat bil-fidi u mhux bl-opri tal-liġi. Aħna wkoll hemm minna f'Ġesu Kristu biex nkunu ġustifikati bil-fidi u mhux bl-opri tal-liġi. Għaliex bl-opri tal-liġi ħadd ma jkun ġustifikat ċaġa enfasizzata fl-Iskrittura għax Alla jaf kemm aħna dispożizzjoni illi ħarsu lejn nfusna u ngħidu ma jien x'nista' ntieħel Alla. X'nista' nagħmel? X'sem jista' jkolli biex nimmerita s-salvazzjoni? It-tweġib hija xejn. Għax is-salvazzjoni immerita għalina Ġesu Kristu waħdu bil-ħila tiegħu, bil-medjazzjoni tiegħu, u għalhekk Alla issa huwa dispost li juri ħniena mal-midinbin. It-triq tas-salvazzjoni hija miftuħa u m'hemm xejn illi jżommok milli tirċievi l-maħfra tal-Alla, milli tirċievi l-ħajja eterna mingħand Ġesu Kristu ħlief l-istinazzjoni u n-nuqqas tandiema tiegħek. Però Ġesu jgħid, ejjew għandi intom il-koll li intom taqlin u jiena serraħkom. Jekk xi ħadd għandu laċ ħajġi għandi u jixrob. It-triq miftuħa. Triq ta' libertà, triq li bija aħna ta' bilħaq ingawdu il-ħniena superba tal-Alla. Għalhekk l-Apostlu Pietru fil-bidu tal-appostolat tiegħu jgħid lil-Lut jgħidilhom indmu mela. Ibdlu ħsiebkom, ma tkomx għalfejn tibqgħu kontra Alla, imbedi minnu. Indmu mela u konvertu, duru lura ġifieri, sabiex dnubietkom jitħassru. Meta jasal żmien il-mistrieħ minn quddiem il-mulej. Għalfejn jistgħu jitħassru dubietna illa għaliex is-sakrifiċċju seħħ. Is-sakrifiċċju għal maħfra tagħna seħħ. Il-prova inkonfutabbli, il-prova superba tal-imħabba tal-Alla lejna. Meta konna għadna bid-dinbin, Kristu miet għalina, għal-benefiċċju tagħna, miet sansitra minn flokna biex dak li aħna suppost ħadna u ċoj il-kastik fl-infern. Kristu il-liberana minn dak il-kastik sabiex nkun nistgħu ingawdu mhux biss il-maħfra, imma xirka, komunjoni, ħbiberija ma' Alla minn issa stess permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Amen.